Meta wieħed jgħaddi mix-xatt tal-Balluta ma jistax ma jinnutax il-binja majestuża imsejħa Balluta Buildings. Missieru kien negozjant u importatur tal-kafe u ta' diversi prodotti oħra li kienu jgħodu strada Sant'Ursula ġewwa l-Belt. Godwin Galizja kien it-tifel tal-arkitett Emanuele Luigi Galizja. L-ewwel darba l-użu ta' dak li jgħidulu ċ-ċimentu armato bit-Taljan jew l-użu ta' reinforced concrete. Is-sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta nhar il-ġimgħa wara l-aħbarijiet. Tallem biex tgħin. Għamel il-Mental Health First Aid Course b'xejn. Għandek iktar minn 40 sena, jew membri tal-familja jbatu il-pressjoni għolja? Kell sempliċi tal-pressjoni jista' jagħtik serħan il-moħħ. Jista' jsalvalek ħajtek. Il-pressjoni għolja hija silent killer. Ma tagħmilx storbju, imma tagħmel ħsara kbira. Bħala kardjologu nara dan kuljum. Bħala kardjologa inħeġġek li tkejjel il-pressjoni regolarment. Il-kejl tal-pressjoni mhux għażla. Pażżejr b'impatt kbir fuq saħħtek. Ibda billi tkejjel il-pressjoni tiegħek. Iċċekkja llum. Edbati minn uġieħ fil-Grismejn. Fl-adulti l-uġieħ fil-Grismejn huwa kkawżat primarjament minn viruses, speċjalment jekk bladeni u akkumpanjata minn sintomi ta' sola xotta jew imnieħer inixxi. L-antibiotiċi ma jaħdmux fuq il-viruses. Għalhekk jekk qed tħoss dawn is-sintomi l-antibiotiċi mhux se jfequlek l-uġieħ fil-Grismejn. Meta tuża l-antibiotiċi bla bżonn, mhux biss tbati mill-effetti sekondarji li jikkawżaw, imma wkoll tnaqqas l-effett tagħhom fuqek. Meta vera jkollok bżonnhom kontra infezzjonijiet batterjali serji. L-ispiżjar jista' jagħtik trattamenti sempliċi li jtaffu s-sintomi tal-uġieħ fil-Grismejn, sakemm dan l-uġieħ jgħaddi b'mod naturali. Lesti għal ikla mimlija drama, daħ u kompetizzjoni? ċikkulata! Abditli! Min se jsajjar? Min ser jerbaħ dawk l-€1,000? Ejdirniex tinkwetax. Come dine with me Malta. Kalma ta' Jien li għandi ngħidulek, niġi u ngħidulek fuċċek. Il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq TVN. Saqna. John's on holiday, enjoying a meal at Duardu's restaurant. Suddenly, his face droops on one side, and he drops his fork. He can't answer his wife. Duardu sees what's happening. He thinks John's having a stroke and remembers a course about the FAST criteria. F for face. John's face has dropped. A is for arms. John can't hold his fork. S for speech. John can't answer them. Time is brain. John will end up with permanent disability unless treatment is administered urgently. Call an ambulance fast. Call 112.
qed jipprova jaqbadni fin-nassa. Naf, dak għadu ma jafx lil min qed jisfida. Inti qtilta lil Berna? Lajt, u laqqas jimara ħorġu minna di. Mux qegħdin tajjeb kollox kontrina ġej. Jien mużelajt ġej. Imma ħadd ieħor jikxfek żgur. Hemm xi ħadd xhur. L-aħħar dibattitu politiku fuq TVM. Ian Borch u Jonathan Attard mill-Partit Laburista. Darren Karabott u Konrad Borchmanche mill-Partit Nazzjonalista. Inħarsu lura lejn il-kampanja elettorali u nħarsu lejn affarijiet l-iktar li spikkaw. Flimkien miegħi, Xavier Balzan, dejjem fuq Extra. Ir-razza tal-Golden Retriever m'għandha bżonn l-ebda introduzzjoni, ma l-Golden Retriever hija razza popolari ħafna u kulħadd iħares lejhom bħala wieħed mill-isbaħ jew wieħed mill-aqwa klieb li jeżistu. Illum magħna ġibna l-Himalayan. Il-Himalayan huwa l-qattus Persjan. Tallem biex tgħin. Għamel il-Mental Health First Aid Course b'xejn. Sinjuri nselmilkom, jienu Pola Kawki għal l-aħħar ftit programmi li għandna mħejjin għalikom brabta mal-kampanja elettorali 2026. L-aħħar tnejn fil-kampanja. Qabel l-elezzjoni. Nifqu għal Silent Day u mbagħad inkomplu wara. L-aħħar ġimgħa. Kif inti Pola? Nisab aħjar. Jalla l-ġid. Għaliex imraddaq xejn imma naħsibgħu ħafna nies li qed jimirdu bit-taqlib fit-temp. Imma l-lum ħadida. Ġamrat. Għanna bżonnuk. Eżatt, qed nipprova nistrieħ, jekk ma tbaqbaqniex inti. Imma, qabel nibdew id-diskussjoni, nibdew diskussjoni bejnietna. Naddu l-linja Xavier Balzan ħajtina reżumet ta' dak li ġara llum. Fidejk, Xavier. Grazzi Glenn, grazzi Pola. Ovvjament din hija l-aħħar ġurnata u għada fejn kunu nistgħu nikkommentaw u fejn il-partiti politiċi ikunu qed jagħmlu l-aħħar tista' tgħid attivitajiet fejn iltaqgħu man-nies. Għaw min jgħid li kollox diġà deċiż, in-nies li ddeċidew. Iżda l-partiti politiċi ċertament ma jemnux hekk. Jemnu li se jibqgħu għaddejjin sal-aħħar minuta, sal-aħħar siegħa, sekonda biex jipprovaw jikkonvinċu l-ewwel nett li n-nies jivvotawlhom u t-tieni nett dawk in-nies l-hekk imsejħa l-indeċiżi jivvotaw, joħorġu jivvotaw. U ikonna insostnu li jekk kien hemm kelma tista' tgħid koerenti li taqbel bejn it-tnejn kienet li qed jaqblu li hemm ħafna indeċiżi u t-tnejn qed jeħerġuhom biex joħorġu. Imma jena x'ġara il-bira falaxija għax aħna il-programm tagħna għal ħabta ta' 6:26, ovvjament ma nkunux qed nikkaverjaw, ma nkunux qed nitkellmu dwar l-attività falaxija. Kien hemm ovvjament attivitajiet tal-Partit Soċjalista, Partit Laburista. Iż-żewġ partiti ewlenin baqgħu l-iktar partiti għal mhux illum biss ma' żmien twil issa li kapaċi ħajru n-nies jiġu għall-attivitajiet tagħhom. Alex Borch ma rawdex il-gżira fejn 4 snin ilu ġie elett bħala l-ewwel darba fis-sem il-Partit Nazzjonalista. U hemmhekk kien hemm mass meeting. Ilu ma jkun hemm mass meeting tal-Partit Nazzjonalista u hemmhekk Alex Borch dar fuq in-nies u qallhom dan huwa l-partit qallhom jew nif ġdid jew more of the same. U ovvjament in-nies li kienu hemmhekk għal diskors bħal da x'tistenna li jagħmlu iċabxfu u ovvjament jaqblu ma dak li jkun qed jgħid. Qal li l-Partit Soċjalista jagħti priorità lil Għawdex biex jirrikonoxxih bħala reġjun fil-Kostituzzjoni u jinvesti aktar fis-saħħa, inkluż star għal Għawdex. Palma smajna
parti mill-proposti ta' Alex Borch huwa li jagħmel numru ta' starijiet Malta u Għawdex. Ovvjament, il-differenza bejn il-partiti ħafna drabi meta naqgħu għal da' suġġett ma tantx ikun differenti. U Alex Borch tista' tgħidha l-ewwel darba fil-kampanja tiegħu xejjer il-bandiera ħadra ħaniedu hekk għad-delizzji tal-kaċċa u l-insib. F'kull elezzjoni dejjem ikollna daw id-dikjarazzjonijiet mill-partiti ewlenin li ovvjament jippruvaw iħajru il-kaċċaturi nassaba u jgħidulhom aħna l-partit tagħkom. Ovvjament, il-Partit Laburista ma jinqos jgħid l-istess. Robert Abela din id-darba ovvjament kienet jagħmel Masreli, mhux f'Għawdex f'Malta u hemmhekk għalilhom in-nies qudiemu. Aħna bqajna il-partit ta' viċin in-nies li qatt ma tajna d-dar lill-vulnerabbli. Ovvjament, Robert Abela li lin milli kompli jirrepeti l-proposti ifakkar in-nies li dan huwa l-partit li l-iktar li ħaseb f'dawk in-nies fil-periferija, il-pensjonanti, in-nies fil-bżonn, in-nies li għandhom bżonn attenzjoni speċjali anke f'dak li nixaqsam għal kura medika. Qal li il-Partit Laburista ħajkun il-moviment u huwa l-moviment ta' opportunitajiet, aspirazzjoni u ħarma għal kulħadd. Interessanti li l-kelma moviment isa reġgħet daħlet f'nofs il-kampanja. Fil-bidu tal-kampanja ma kontx qed nisma' l-kelma moviment. Il-kelma moviment ovvjament mur lura għall-ewwel kampanja tal-Partit Laburista tal-2013. Imma iktar predominanti fl-aħħar diskorsi ta' tista' tgħid minn nofs Mejju law, il-kelma moviment beda jinstema' iktar u iktar. Ovvjament Robert Abela appella lil dawk li jissivvutaw għal-Labour Party, għal-Partit Laburista l-ewwel darba biex ikun ovvjament konxju li din hija għażla tajba. Għażla skontu għall-kompetenza, il-kredibilità u l-istabilità fit-tmexxija għall-pajjiż. Ovvjament dawn huma tista' tgħid l-argumenti taż-żewġ mexxejja. Mexxej wieħed Alex Borch jitkellem fuq nif ġdid u xuħ ġodda, Robert Abela jitkellem fuq tim solidu, kompetenti li jista' jmexxi l-pajjiż. Ovvjament, il-partiti żgħar għaddew mill-fażi tal-proposti u qegħdin f'stat li jistgħu tista' tgħid jirreaġixxu. U il-kummenti fuq il-kaċċa u l-insib għajjem ftit l-irwiefen jew ir-rix kif insejħilhom hekk. Ovvjament kellek il-Arnold Cassola u l-ADPD, għanna kużala Momentum, ADPD, ADPD, il-Green Party, dak li konna nafuħ pala alternativa, li ovvjament iddikjaraw għaru kaza li l-partiti l-kbar qed jippruvaw ħanidu hekk jidru sbieħ qudiem il-lobby tal-kaċċaturi u nassaba. Da anka fil-kontest li kien hemm ukoll stqarrijiet minn gruppijiet pal-Rangers Unit fej kien hemm dikjarazzjoni tal-Ministru Silvio kemm dwar il-kaċċa u dwar ukoll il-bżonn li naħsbu fiktar fil-kaċċaturi nassaba f'dak li għandu x'taqsam ma' multi. Dawn ovvjament il-momenti fej jkun hemm daqsxejn sparks fil-kampanja. Ikolli ngħid jekk inħares lura ma kienx xi kampanja b'ħafna trikki-trakki, iżda kien hemm momenti fejn jkun hemm xi tip ta' reazzjonijiet qawwin. Il-kampanja waslet fl-aħħar. Illum il-Partit Soċjalista fin-naxxar, il-Partit Laburista għandu żewġ attivitajiet, jiġifieri ħafna mixi minn pajjiż għal ieħor u biex iktar tiġi komplikata l-affari, il-Partit Laburista l-ewwel ġewwa Għawdex u mbagħad iktar tard ġewwa l-Fgura. Inkun magħkom għada imma għalissa nħalli f'idej Glenn u Paula. Grazzi ħafna lilek Xavier. Intant, illum tlabna lil partiti sabiex jibatunna kandidati żgħażagħ u batunna uċċuħ li sissa qatt ma kienu fuq dal-programm u li tawkom kumpliment u sejħulkom żgħażagħ il-partiti sewa. Mela nistiden u nilqa' fostna fisem il-Partit Nazzjonalista Annabel Cilja kandidata fuq is-6 distrett u Andrew Aġus kandidat fuq it-3 u 7 distrett u fisem il-Partit Laburista Carlos Zarb fuq 12 distrett u Nigel Vella kandidat fuq l-ewwel distrett. Signori, grazzi tal-in għattumana daw l-axħar jumejn nafu kif tkunu għaddejn għazzawn u allura nirringrazzjakom tal-esibtu l-ħin sabiex anka tiddibattu temi illi jolqtu l-żgħażagħ b'mod dirett.
U jekk nibda forsi mistoqsija nibda bikom Carlos u Andrew, meta tmorru door to door u sibu żagħżugħ jew żagħżugħa li insertaw id-dar jew li fetħulkom id-dar, x'inhu ma dawk it-tliet proposti li tippruvaw tgħidulhom ħalli tiġbdu dak il-vot? Andrew, ħanibda bik. Mela, l-ewwel ħaġa naħseb biex tinserta xi żagħżugħ li jiftaħlek, ħafna drabi jkunu moħbin f'xi kamra u dlon kiens l-isfel, ġifieri kultant tkun daqsxejn push biex aħna ninvolvuhom fil-proċess politiku. Għaw ħafna żgħażagħ illi għal raġunijiet varji, jiġifieri mhux sempliċement politiċi, iħossuhom illi dejjem jinqatgħu daqsxejn minn dan il-proċess. Però bla dubju fost il-miżuri li qed nipproponu aħna fil-programm elettorali bħala Partit Nazzjonalista iż-żieda fl-istipendju, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mas-settur tas-saħħa. Ovvjament jiena ġej mis-settur tas-saħħa allura dejjem ikun suġġett tal-qalbi. Il-first time buyers, il-proposti li għanna il-miżuri għal-first time buyers u kif ukoll kif aħna ħan improvjaw il-way of life tagħna, ġifieri il-quality of life hija bħalissa naħseb tema daqsxejn rikorrenti mill-ġiex naħat tal-politika, tal-ispettru politiku li kulħadd qed jipprova jara kif ħajtejjeb il-quality of life. Ġifieri mbagħad dak l-argument jiftaħ u argument ampju ħafna ħajjidħol fit-trasport, ħajjidħol fl-ambjent, ħajjidħol f'kollox. Carlos. Mela, tliet proposti da xejn diffiċli ma nipprova naħseb tliet anka bħala żagħżugħ innifsi l-iktar tliet proposti li laqtuni. Ġifieri naħseb l-ewwel waħda hija mingħajr dubju ta' xejn li fuq l-ewwel 3 snin, fuq l-ewwel 30,000 ma tħallas taxxa meta tibda taħdem. It-tieni waħda ovvjament il-first time buyer scheme fejn inti il-gvern jidħol għalik għall-ewwel 25% mingħajr interessi u mingħajr taxxa fuq dik laqqas. U t-tielet waħda naħseb mingħajr ta' xejn hija ż-żieda fl-istipendji u anka l-grants tal-Erasmus. Zaza jżommu fil-qasir, right? Aħjar mill-penni li kena l-bira. Kena xekbar fleta imma jidumu biex jaqilaw, punt. Għana Andrew fuq kommenti li għamel Andrew. Iż-żaza kważi diffiċli tilħaqhom bil-politika. X'għamel hemm l-Partit Nazzjonalista biex jipprova jilħaqhom? Mela naħseb fejt l-żazax did-darba naraw ukoll żaza ta' 16 li tivvutaw għall-elezzjoni ġenerali. Ġif dak huwa pass ieħor differenti fejn tidħol elezzjoni ġenerali. U naħseb fejn titlu żazax kif semma wkoll Andrew bħala proposti, meċina fuq proposti li jaffettwaw li żgħażagħ. Ġifier qed ngħidu żgħażagħ ngħidu l-istipendji, u importanti fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jara xi ħaġa ġejla fil-but, u dik tmissil kulħadd. Fejtlu stipendji mhux biss, imma wkoll fejtlu stipendji fejtlu l-korsijiet tas-saħħa. Fejn l-istipendji ħajkunu ogħla, allura qed inħeġġu aktar żgħażagħ biex ikomplu jitlu f'dan is-settur. Però mhux dik biss, naħseb fejtlu żgħażagħ ukoll għandna proposti differenti li jkomplu jkabbru l-arfin ta' żgħażagħ. Ġifieri l-idea li ż-żgħażagħ bl-investiment fihom qed inkomplu nħeġġuhom biex jibqgħu jimirħu jikbru f'pajjiżna. U naħseb dak huwa l-fulkrum importanti ta' din l-elezzjoni li dejjem inħeġġu li żgħażagħ jibqgħu jinvestu f'pajjiżna jibqgħu jistudjaw ukoll f'pajjiżna. Nigel, għandu l-fuq. Ħajvutaw semmithom anka Annabel, iż-żgħażagħ ta' 16 sena u anka ikbar. Il-kohort ta' żgħażagħ li jvutaw jumejn oħra nhar is-Sibt. Minnhom qas jiftakru Gvern Nazzjonalista. Ħafna din jgħidu li diħa taħdem kontra l-Partit Laburista għaliex ikollok żgħażagħ li jafu jridu jipprovaw gvern differenti għal dak li jiftakru. Hija xi ħaġa tinkwetakom? Laqas jiena ngħid imnalla ma jiftakrux għax inkella kienu jibżgħu iktar. Jiena naħseb illi rridu inħarsu mill-perspettiva ta' l-ewwel ħaġa żgħażagħ mhumiex studenti biss għax għandna xi kultant qisu l-abitudni li nitkellmu biss iż-żgħażagħ fil-kuntest tal-istipendji. Waħda mill-affarijiet importanti ħafna. U nista' ngħidha bħala persuna li għadni kemm bnejt il-familja tiegħi riċenti nista' ngħid illi l-għajnuna biex jinxtara l-proprjetà kruċjali. Jiġri għadha kemm semmija l-kollega tiegħi 25% mingħajr interessi biex wieħed jixtri proprjetà. Tneħħija tat-taxxa tal-boll li rid ngħid hija xi ħaġa li ilha numru ta' snin issa. Ġrat anke biżmien il-pandemija meta kellek pajjiżi oħrajn kienu qegħdin jiddiskutu kif ħejxu ġurnata minn oħra u Malta konna tinneħħu t-taxxa minn fuq il-boll. Kien hemm rekord dak li għandu x'aqsam ma' konvenji u rekord dak li għandu x'aqsam ma' kontratti. L-istess għajnuna wkoll biex tixxi FUCA illi hija xi ħaġa illi Gvern Laburista ddaħħal għan numru ta' snin u ħatibqa' aktar. Iż-żgħażagħ l-importanti imma wkoll huwa li nħarsu lejn il-futur. Kif ittajt inti għandek żgħażagħ li ma jesperjenzawx Gvern Nazzjonalista. Jiena fil-każ tiegħi esperjenzajt Gvern Nazzjonalista u kont għadni qatt esperjenzajt Gvern Laburista. Prattikament niftakar ftit żgħira jiena għandi 36 sena, 37. Li nista' ngħid nagħmel differenza. U nitkellem hekk mhux b'mod partiġan, nitkellem hekk għax
Jiena nista' ngħid illi kien hemm gvern Laburista li żamm kemtu. Jiena nista' ngħid illi kien hemm gvern Laburista li jekk jitkellem fuq żieda fl-istipendji naf li dik is-sida ħajħodha. L-aħħar gvern nazzjonalista li dawn iż-żgħażagħ probabbilment ma jafux kien il-gvern illi mies l-istipendji illi ma ħallihom sħaħ illum il-ġurnata. Forsi konvenjentament qed ngħidu li ħanżiduhom l-istipendji imma ma jimpurtax dik hija kwistjoni ta' kredibilità. Jien nista' nqabbel ukoll nista' nara fuq l-opportunitajiet differenti, opportunitajiet fid-dinja tax-xogħol. Illum il-ġurnata għandek ċertu studenti li qegħdin f'korsijiet universitarji li jinħatfu kważi mit-tieni u t-tielet sena f'ċertu fakultajiet. Dawk huma opportunitajiet li forsi llum ma napprezzawhomx għax ma jafux, forsi żmien differenti, imma llum nistgħu nitkellmu dwarhom. Però jien ċert illi iż-żgħażagħ meta jarblu kollox jiena nemmen li huwa żgħażagħ li jinteresshom il-politika, ċert illi jsegwu diversi materji għandna dritt aħna, mhux dritt għandna d-dover aħna bħala politiċi illi nitkellmu fuq temi differenti, għandna id-dover illi nisimgħu iż-żgħażagħ u nħu pjaċir illi l-bieraħ ikollok dikjarazzjoni mill-Prim Ministru stess f'attività illi saret illi żgħażagħ għallhom jiena il-manifest int Malta xprunajtu anki bil-proposti tagħhom u nfakkar iż-żgħażagħ ħadu rwol importanti fl-aħħar snin vot 16 idea ta' Gvern Laburista illi daħlet il-Youth Advisory Forum li għandek iż-żgħażagħ li ma jiġux backdrop fi żmien tal-elezzjoni biss, imma illi jagħtu l-proposti. Dak huwa differenza u hemmhekk turi l-fiduċja fiż-żgħażagħ. Qed insemmu żgħażagħ ħansegwu kumment li għadda l-Prim Ministru il-bieraħ propju dwar iż-żgħażagħ. Naraw flimkien. Jien nemmen fil-viżjoni tagħkom, jien nemmen fit-talent tagħkom, jien nemmen fl-aspirazzjoni tagħkom, jien nemmen fil-kuraġġ li għandkom. Jien nemmen fir-rieda soda daqs l-azzar tagħkom li tibqgħu tmexxu lil dan il-pajjiż il-qudiem u tkomplu ġibu l-bidla pożittiva. Grazzi, grazzi tad-dedikazzjoni tagħkom, grazzi tas-sens ta' entużjażmu tagħkom, grazzi tal-ħeġġa li nkomplu nġibu r-riformi, grazzi tal-li temnu fid-drittijiet ċivili, grazzi li temnu fl-ugwaljanza. Mela mek smajna l-kumment tal-Prim Ministru dwar iż-żgħażagħ. Andrew, ħaniġi għalik. Il-Labor jgħid li jisma' il-PL m'għandux kredibilità wisq inqas fejn jidħol is-settur taż-żgħażagħ u skont il-Partit Laburista allura dan ġej mill-fatt illi fost oħrajn bħalissa għandna t-tielet l-inqas rata ta' żgħażagħ li qegħdin mhumiex unemployed, jiġifieri qed jgħaddu ħdina tax-xogħol, għandna żgħażagħ illi qegħdin jaspiraw illi jitlu f'karrieri qabel ma jlestu l-korsijiet tagħhom fl-università jew l-emkast, u għandek żgħażagħ illi demet esperjenza għajnuniet mill-gvern sabiex fost oħrajn isiru sidin ta' djarhom, eċetera. Di kritika min-naħa tal-Partit Laburista, kif twieġbu għalija intom bħala l-avversarji politiċi allura? L-ewwel avversarji politiċi ma ovvjament kulħadd qed jaħdem għall-istess għan li jagħti dak li huwa dovut liċ-ċittadin Malti Wawċi. Jiena meta nitkellem ma' żgħażagħ, iż-żgħażagħ kważi kulħadd tifittex x'ħajsib biex forsi jmur barra. Ġifieri esperjenza illi niltaqa' magħha ta' kuljum, illi għandi kollegi, ħafna kollegi tiegħi illi jażlu illi joħorġu barra minn pajjiżna għax f'Malta ma sabux dak illi xtaqu, u dinna ma jfissirx biss l-opportunità li taħdem għax li taħdem nafu għaw ix-xogħol. Imma li inti tgħix kwalità ta' ħajja tajba, li inti jkollok work-life balance, illi inti tlaħħaq mal-ħajja bi stipendju paga waħda. Mhux illi trid tagħmel paga u mbagħad taħdem part-time, taħdem overtime biex inti tipprova tlaħħaq mal-ispejjeż tal-ħajja. Ġifieri żgur illi mhux kollox wartu żgħar, ġifieri kif qed issemmi inti u kif qed jgħid il-Gvern Laburista li bħalissa l-affarijiet mexjin fuq ir-rubini. Fuq ir-rubini mhumiex, aħna għedna li hemm affarijiet tajbin, però ma f'ħafna affarijiet li jridu jittejbu. Li huma l-affarijiet tajbin? L-affarijiet tajbin li hemm bħalissa aħna naqblu li hemm xogħol. Imma iva, però xogħol ta' kwalità, xogħol f'niċċeċ ekonomiċi ġodda, dlon krajna. Ija, fir-robotika x'inhija? Mela, l-avjazzjoni, l-intelligenza artifiċjali. L-intelligenza ekonomika li ħoloq il-Partit Nazzjonali. U kif kienet dak iż-żmien? U dak li ħażin grazzi awtor tal-Labor. Mela, aħna għedna ċar u konna ċari. Konna ċari anka. Ole, ċivili. Mela, konna ċari ħafna illi hemm affarijiet pożittivi u li l-Partit Nazzjonalista ħajbni fuqhom. Konna ċari wkoll li l-Partit Laburista uża ħafna minn niċeċ ekonomiċi li ħoloq Partit Nazzjonalista fosthom l-avjazzjoni, il-farmaceutika, il-gaming,
illi komplejtu tiżviluppawhom il għaliex kienu niċċeċ ekonomiċi tajbin. Partit Nazzjonalista issa qed jiġi qudiem iżgħażagħ qed jgħidilhom isma' irridu nfittxu in-niċċeċ ekonomiċi il-ġodda, irridu nibdew. Irridu nibdew niżiraw bħalma minna bil-gaming billi nagħmlu qafas leġislattiv, billi niżiraw l-istrutturi u l-mekkaniżmi u l-korpi li hemm bżonn biex aħna nibdew nidħlu fid-dinja tal-AI, fid-dinja tal-new space, fid-dinja tad-data. Illi naf li hawn ħafna żgħażagħ interessati fihom. Inti taf li daw setturi diġà qegħdin Malta u xek? Mela, il-qafas leġislattiv u mhux il-qafas leġislattiv, dawn hawn investimenti li qegħdin f'pajjiżna diġà qegħdin hawnhekk. Għatu ċans. Ħajlesti Andrew, u nieħu reazzjoni tagħkom. Hija differenti li inti tgħid isma' jiena ħaninvesti f'lejha għax ħanagħti grants biex in-negozji jidħlu f'lejha. Hija differenti li inti tipprova tiġbed il-foreign direct investment biex kumpaniji jiġu jinvestu f'Malta u jagħmlu l-industrija tagħhom hawnhekk. Mela, Carlos jew ngħidli raw mejlkom minn ħajrispond. Fuq dal-punt importanti ħafna, jiddispjaċini maqtwaj mir-realtà, jiġifieri u ċara. Jekk idduru dawra n-negozji jew eluf, mhux eluf, hawn mijiet ta' fabbriki li diġà qed jaħdmu b'dawn is-sistemi. Ftit tal-ġimgħat ilu għadu kemm tħabbar investiment fil-medtech. Kumpanija mill-Amerika li ħadd investi proprju b'dawn l-affarijiet, robotika, eċċetera. Dawn huma affarijiet li ġa qegħdin hawn. Il-problema hija l-minit segwina illi bir-rispett kollu maqtwajn mir-realtà. Ifisser li kollox perfett? Le, ħadd minna ma ħajplika perfezzjoni, dejjem hemm iktar xi jsir, mingħajr dubju. Ġifieri ħadd minna ma ħajġi jgħid illi kollox perfett, però hemm differenza kbira u qabża kbira fil-kwalità. L-affarijiet illi semmej dawn is-setturi huma setturi li l-Gvern Laburista fl-aħħar snin investa u se jkompli jinvesti. U mhux kwistjoni biss ta' grants bħal huwa fl-intelligenza artifiċjali, imma qed nitkellmu fuq affarijiet oħrajn. Duru dawra il-fabbriki, araw kif jaħdmu llum il-ġurnata bl-automation. Dawn huma investimenti illi setgħu jsiru anke għax ekonomija b'saħħitha. Jiena nfakkar għal min tisegwina għax da punt importanti ħafna. Il-Kummissjoni Ewropea il-ġimgħa li għaddiet tkellmet fuq 5 affarijiet importanti illi fuqhom nistgħu nibnu. Għaltinna li Malta għandha l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku, għaltinna li Malta għandha l-inqas rata ta' qatt, għaltinna li Malta għandha l-iktar rata ta' ħolqien ta' impjiegi, għaltinna li Malta għandha d-defiċit tagħha illi huwa taħt il-medja Ewropea. Għanna wkoll għaltinna wkoll illi Malta d-dejn nazzjonali tagħha huwa 46%, ferm inqas minn dak permessibbli bil-Maastricht u ħafna inqas minn dak illi kien fi żmien Gvern Nazzjonalista 70%. Tista' titkellem u ċertifikati li titkellem propri fuq dawn il-proposti huwa l-fatt li llum il-ġurnata u ekonomija b'saħħitha kien ikun minn ewwel id-dinja li xi ħadd fi żmien bir-rispett kollu l-Partit Nazzjonalista li jista' jitkellem fuq il-manifest elettorali u titkellmu fuq it-qassim tal-ġid għax il-ġid ma kienx hawn illum qed jitqassam u dawn l-affarijiet dawn is-setturi li kemm semmejt huma setturi illi ilhom f'pajjiżna issa n-numru ta' snin. Carlos, inti rikonoxxi imma li l-Labor sab pedamenti b'saħħithom l-ekonomija u li kompla jibni fuq. Farmaceutika, gaming, servizzi finanzjari. Ħanibdew fil-punt ewlieni. Il-punt ewlieni u anka ħarġet minn hawn ċar issa mill-kollega li il-problema tal-Partit Nazzjonalista minflok jibbaża l-argumenti tiegħu fuq statistika, fuq argumenti li huma fatwali, nippruvaw noħolqu din il-fissazzjoni u nippruvaw nikbu l-element tal-emozzjoni. Ir-realtà, il-kollega hawnhekk semma qal li żgħażagħ qed jitilqu minn barra xtutna. Mhijiex realtà, iċ-ċifra turi biċ-ċar kemm tal-Bank Ċentrali u l-NSO li turi biċ-ċar il-net migration ta' pajjiżna, ġifieri kemm nies qed jitilqu minn barra pajjiżna u jiġu lura huwa ħafna ferm inqas minn dak li kien qabel 2013. Għaliex għax hawn ix-xogħol, iż-żgħażagħ jitilqu barra mill-pajjiż għax ma jsibux xogħol. Ir-realtà hija li Gvern Laburista janzi jinċentiva liż-żgħażagħ biex imorru jistudjaw barra. Jien għamilta wkoll. Jiena mort nistudja barra, għamilt 6 xhur nistudja barra, ġejt lura pajjiżi, bad naħdem u dak li tallimt hemm barra nimplementah fil-ħajja ta' kuljum. Dik realtà żgħażagħ mela ma jmorrux hemm barra jitalmu imma jiġu lura. Dik hija d-differenza qegħdin f'kumdità li nażlu. Qabel ma kien hemm xi qabel ma kellek xogħol hija tittoħroġ barra mill-pajjiż biex issibu, dik hija realtà. Issa ħan nitkellmu fuq il-fatt hawnhekk il-kollega qal iridu ninvestu l-Partit Nazzjonalista qed jinvesti fuq niċċa ġodda. Niċċa waħda ma semmix. Taf semma jew il-Partit Nazzjonalista fuel station f'nofs il-Mediterran. Dik in-niċċa ġdida għal kuntrarju tal-Partit Laburista li semma ir-robotika, l-AI, l-e-sports dawk huma is-setturi li aħna rridu nattiraw għax dawk jipprovdu kwalità ta' xogħol. Andrew Annabel, il-Partit Nazzjonalista ħan rispondik daqsxejn fuq il-petrol station f'nofs il-Mediterran. Il-Partit Nazzjonalista ħajamel dak il-Partit Laburista ilu jwijat għal iktar minn 10 snin li jneħħi t-tanker tal-LNG mill-bajja ta' Marsa Xlok u minna joħroġ niċċa ekonomika ġdida oħra. Andrew, Andrew, kien hemm żmien u jien niftakar minn kemm ili nsegwi l-elezzjonijiet illi l-PN kien jgħid li t-tanker huwa bomba tal-ħin.
Ġara minna di. Xorta, hemm ir-riskju tat-tanker għadu hemmhekk. Jiena nitkellem. Tgħid li għadha bomba. Nitkellem ma' residenti xlukkajri u kulħadd kuntent. Bomba tal-ħin. Mhux qed ngħid jiena li bomba tal-ħin. Hemm riskju. Bomba tal-ħin jew le? Aħna qed noħorġu inkonvenjent minn dik il-bajja. Bomba tal-ħin jew le? Qegħdin noħorġu inkonvenjent minn ġo dik il-bajja u minna ħandawruha f'proposta ekonomika li ħadd irrendi l-flus. U kemm ħaddhom biex toħorġu? Mela, diġà tkellimna ħajkun hemm fażi fejn ħadd tiġi implementata, kif tibda tirrendi? Ħadd tirrendi l fuq minn 400 miljun, ħadd tirrendi l fuq minn 400 miljun fl-ekonomija. Nistaqsi sempliċi, iż-żmien. Qed nistaqsik għax dak iż-żmien kien hemm tħassib mixlukkajri, Minister Subir Zebuġa, eċetera. Ġifieri allura issa saret aċċettabbli L-inkonvenjent għadu hemmhekk. L-inkonvenjent għadu hemmhekk. Imma differenza bejn konvenjent u bomba tal-ħin. 25% roks li ilu mill-2014. Dak ifisser. Mela, hemm inkonvenjent għax lukkajri. Min qed jarana jfisser, dak għal min qed jarana jfisser illi mill-2014 sal-ġurnata tal-lum 25% medja roks fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Stabilta fil-prezzijiet tal-fuel. Inti pereżempju, s-sussidji għalik short lived jew le? Le, sussidji ħajbqa' short lived jew le? Is-sussidji ħajbqa' hemmhekk biex mal-kap tiegħek. Inti sussidi bħalissa qed jingħataw bejn 80 u 100 miljun euro fis-sena. Dawk huma l-stabilità fil-prezzijiet illi tagħtu stabilità lill-familji u lin-negozji. Kemm kien hawn investiment f'enerġija rinnovabbli? Ħanejdlek kemm kien hemm investiment faċli. Meta dal-Gvern Laburista tela fl-2013 l-unika enerġija rinnovabbli li kien ta' 3%. F'terminu tal-Gvern Laburista dik 3% illum il-ġurnata tela tal-17%. Għal-xort għal dak li kien qiegħed iwiegħed. Xort għadna fost l-inqasef, Karlo. Għadna fost l-inqasef. Le, issa, le, ħanel nqabduha. Karlo su għana bih. Nistaqsija faċli. Kemm il-Partit Nazzjonalista ħajjagħmel enerġija rinnovabbli? Il-Partit Nazzjonalista wieħed illi ħajjagħmel l-enerġija rinnovabbli bil-pannelli solari illi ħadd irrendi x'jiġifieri. Kemm percentaġġ? Il-numri m'għandix qul. Ma ħanejlek jiena n-numri, daqqa 50% u daqqa 30% għax qas fin-numri ma taqblu, dik hija l-problema li għandek kap jgħidlek ammont. Joħroġ il-manifestu jikkontradixxi dak l-ammont. Il-fatt huwa li ħajsir investiment ta' 60 miljun f'pannelli solari illi ħajirrendu illi ħajġibu investiment biex iġibuna in-line ma dak li għandna bżonn biex aħna nkunu rinnovabbli. Mela, għana bel il-PL jgħid Labor jgħid li l-PL m'għandux kredibilità fl-enerġija. Xi twieġeb għaliha? L-ewwel ħaġa li mhux ħantof l-ebda minn dal-polemika fl-aħħar mill-aħħar naħseb li l-politika llum imxiet il qudiem minn dal-kummenti. Fl-aħħar mill-aħħar nies iridu jaraw, in-nies iridu jaraw differenza reali u taġibri fil-ħajja. Meta tngħidu iżda ta' ma tiqux minn Malta mhux minn fejn ġibta Karlos għax jew jiena qed inħabbat. Imma in-nies inħabbatina jgħiduli għax it-tfal tiegħi qegħdin hemm sifrin mhux ħajġru Malta. ħabbat nisoħra jadhom zajdu it-tfal tiegħi fittxu biex jitilqu. To be fair. Mill-esperjenza tiegħi nitkellem bis-sina u mill-nies ħabbatina. Illi juri li mhux minnu. Ġifieri m'hawnx brain drain hawn Malta. Ejn nitkellmu fuq brain drain. Ismani, li To be fair, kien hemm fekt, mhux ovvja li hawn nies kien hemm fekt ċerta times imma li mhux ħadħol fiha jiena qed nitkellem biss minn nies intaqa' magħhom jiena. U mill-esperjenza li nħu jiena fil-house visit għax l-esperjenza tiegħi, realtà tiegħi hija differenti minn dik tiegħek u mta ħadd ieħor. Fuq hekk biss qed nitkellem fl-ebda mod ieħor. Però fuq dan kollu l-ewwel ħaġa nistaq inżid li bħala Partit Nazzjonalista waħda mill-forsi tagħna hija li għandna iż-żgħażagħ għandhom l-ewwel 5 snin ma jħassux taxxa fuq dħul ta' 50,000 fis-sena. Ġifieri naħseb li hija proposta f'waqta, proposta adekwata biex f'każ li qed ngħidu żgħażagħ qegħdin jistudjaw, qegħdin jikbru Malta, daw inkomplu għaddejjin dan il-proċess. Però mhux biss, l-ewwel ngħidu semma tajjeb li sa mhux kol studjaw, tajjeb u nitlu fija dik ukoll. Partit Nazzjonalista ħarġu ukoll bil-proposta fil-programm elettorali tagħna tan-National Hall. F'Malta jekk qed insemmu l-artisti, jekk insemmu l-mużiċisti, huwa wieħed mill pajjiżi fl-Ewropa li m'għandniex dar naturali għall-Orkestra Nazzjonali. Għandna ħafna artisti Maltin, għandna ħafna mużiċisti bravi, però sfortunatament fejn tidħol orkestra dawn għadhom qed jikru premises li mhumiex adattati għalihom. U għalhekk Partit Nazzjonalista ħaseb ukoll fl-artisti biex ikollhom id-dar permanenti u naturali tagħhom. Din tkun adattata għall-orkestra u mużiċisti u dawk kollha li jixtiequ jitlu fil-qasam tal-artistrija għandna post adattat għalihom. Xi ħaġa li naħseb huwa importanti wkoll bħala settur. Nigel, għandek il-PN li qed jgħidlek isma' hija jiena qed naqseb biex nuħsib in-nuqqasijiet tagħkom. Li għandek l-Orkestra Nazzjonali fil-Armonika Nazzjonali li m'għandix saqa fuq rasa. Ħanaħseb fija jien. Hemm proposta ċara għaliha. L-ewwel ħaġa sar investiment qawwi fl-Orkestra fil-Armonika Nazzjonali fl-aħħar snin u sar investiment bla preċedent fis-settur tal-kultura. Llum is-settur tal-kultura
m'għadux meqjuż sempliċement bħala settur illi wieħed imur hemmhekk biex jgħaddi passatemp jew biex ngħidu jew hobby, imma s-settur tal-kultura llum sar niċċa ekonomika wkoll. Hemm waħda mill-proposti li l-Partit Laburista qed jinbotta l qudiem fost ħafna li hemm fis-settur tal-kultura hija illi jkun hemm anki għajnuna f'dak li għandu x'jaqsam ma' grants fuq 50,000 fuq l-ispejjeż li jkollhom l-artisti li dik tkun qedtejn biex tagħti iktar spending power il dawn l-artisti illi fl-aħħar mill-aħħar bħala pajjiż minkejja aħna pajjiż żgħir u di m'għandix dubju aħna naqblu fuqha. Għandna ħafna talent. Isir investiment ukoll għad-dilettanti tal-karnival pereżempju li hekk ħajkun qiegħed iservi wkoll iċ-ċentru għal diversi artisti wkoll f'dak li għandu x'aqsam il-Marsa fil-fatt diġà inbeda x-xogħol. Però qed insemmi affarijiet oħrajn irridu nitkellmu dwarhom ukoll għax ħafna drabi l-ewwel parti tad-diskussjoni tagħna x'inha ma naqbilx mal-kollega dan mhux kwistjoni ta' polemiċi aħna qegħdin hawnhekk biex nitkellmu fl-aħħar mill-aħħar min nitesegwina ħajixtar jiddeċidiju imma għal ħares ma jkollniex dawn it-tip ta' diskussjonijiet għax fl-aħħar mill-aħħar in-nies iridu jarblu u mbagħad dak li nkunu qed ngħidu aħna dak li tgħid il-Partit Nazzjonalista u anki l-partiti l-oħrajn. Però xi ħaġa importanti illi rid insemmi għax isna l-ewwel parti tad-diskussjoni ħadniha fuq miżuri li għandu x'jaqsam ma' inċentivi finanzjarji. Waħda mill-affarijiet importanti u li tolqot ħafna żgħażagħ l-tema hija żgħażagħ u nista' nitkellem hawnhekk hawn ġenituri konna qed nitkellmu amikalvolment qabel bdejna il-programm illi fost l-oħrajn għandek iż-żieda fil-lif tal-maternità illi tipproponi l-Partit Laburista, il-żieda fil-lif tal-paternità, nista' nitkellem bħala missier. Għadni kemm sirt missier 10 xhur ilu, il-ħin illi kelli jiena biex nagħti daqqatit lill-mara tiegħi kien limitat biss għal 15 u ħarħila mħabba xogħol ma stajx nieħu l-15 kollha, Partit Laburista qed jipproponi li dawk il-15 isiru xahar. Anki f'dak li għandu x'taqsam malif ieħor u għajnuniet oħra lil koppji illi jkunu għadhom kemm sawru ġenituri. Dawn importanti ħafna għax huwa parti koppji żgħażagħ li għadhom qed jibnu l-familja tagħhom qed isibu l-għajnuna u rrid insemmi punt ieħor importanti, tkellimna ħafna fuq il-kwalità tal-ħajja. Il-ħin importanti li toħolqu u ħankun qed noħolquhom dawn il-miżuri, imma trid ukoll postijiet fejn tqatta' dan il-ħin. U waħda mill-affarijiet importanti li l-Partit Laburista fil-Gvern wetta u li ma kinux fil-manifest elettorali nista' nsemmi l-ispazji miftuħa, l-investiment bla preċedent f'dak li għandu x'jaqsam ma' spazji miftuħa mhux tant il-bot minn hawnhekk, investiment dak li għandu x'jaqsam ma' Manuel Island, investiment dak li għandu x'jaqsam ma' White Rocks, għandek Forti Tinje, postijiet mbagħad li diġà sar xogħol fuqhom fil-bliet Purħula Malti Noċin, illi dawn huwa investimenti illi għenu biex ikollok il-familji postijiet fejn nistgħu qattaw ħinijiet ta' kwalità m'għandux dubju li ħanaqblu fuq dan park bħal sabiħ pereżempju bħal San Clement tiġini f'moħħi issa illi hemmhekk hemm spazju fejn il-familji jkun jistgħu jqattaw dan il-ħin illi huwa importanti. L-ikbar waħdu tal-bniedem illum il-ġurnata huwa il-ħin. U b'dawn il-miżuri ta' inċentivi li dak li jkun jagħti iktar ċans li qatta l-familja tiegħu u l-postijiet fejn jista' jqattahom ħajkunu qed jgħinu biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Lawċin. Alex Borġ il-Brakki Għawdex u kol indirizza mill-parti mill-diskors tiegħu fejn indirizza l-żgħażagħ insegu. Għawdex, iż-żgħażagħ Ħawċin illi ħafna drabi jgħidulek biex nipprogressa irrid immur Malta. Dawn irrid niggarantilhom li anke ġewwa Għawdex tista' tipprogressa. Il-ħaddiem Għawċi illi ħafna drabi jgħidlek jiena ma nistax illaħħaq mal-ħajja, ma nistax ikolli pagi bħal ħaddieħor ġewwa Malta. Aħna ngħidulek iva, Gvern Nazzjonalista jagħtik l-aħjar opportunitajiet ġewwa Għawdex biex taħdem u taqlaħħa, biex taħdem u tgħix ħajja ta' kwalità. Carlos, għandur fuqek, iż-żaza Ħawċini gergru illi Għawdex memx tagħmel għal-ħin liberu, per eżempju, di tal-pagi ma nafx m'għandix statistika f'idejja, meta jgħidha Alex Borġ, il-Partit Laburista nasihom iż-żaza Ħawċini. Din għal darba hekk qed naraw case in point ta' li nitkellmu mingħajr ma nafu l-affarijiet. Illum il-ġurnata iż-żaza Ħawċin, l-Ħawċin kollha in ġenerali mhux żgħażagħ biss, għandhom iktar impjiegi ġewwa Għawdex minn qatt qabel. Jiġifieri, il-Għawdex kważi nitkellmu fuq full employment, ġifieri huwa full employment Għawdex illum il-ġurnata l-ammont ta' Ħawċin li għandhom xogħlijiet. Taf kemm kien hemm qatt qabel ġewwa Għawdex. U naraw l-ekonomija Għawċija fejn qabel forsi kienet tiddependja minn Malta, llum il-ġurnata l-ekonomija Għawċija għandha ekonomija tagħha nifisha. Qed naraw investimenti jiftħu ġewwa Għawdex, qed naraw li t-turisti imorru Għawdex mhux fis-sajf biss imma matul is-sena kollha bħal Malta wkoll. Jiġifieri il-progress li qed isir fil-Gżejjer Maltin huwa wieħed reċiproku u wieħed holistiku. Jiena ħan nitkellem fuq iż-żgħażagħ Ħawċin.
mingħajr dubju ta' xejn l-aħħar budget, eżempju ċar ta' kif gvern Laburista mhuwiex qed jinsa iż-żgħażagħ Ħlawċin, rajna żieda biex żgħażagħ Ħlawċin li jiġu jistudjaw Malta jkollhom grant salta apposta għal dawk li jikru ġewwa Malta. Jiġifieri dik hija r-realtà. Jiġifieri meta nitkellmu, jitweġġani meta nisma' dat tip ta' diskors għax nippruvaw nimmanipulaw il-fatti mentri dan mhuwiex minnu. Andrea Anabel. Mela, fuq Għawdex jiena ngħid kelma waħda Nikolaus. U nieqaf hemmhekk. Ġifieri l-investiment fit-trasport lejn Għawdex fejn hu? Naħseb qatt ma kien il-fast ferry għadek. U rrid insemmi punti oħra fuq il-kap tal-Oppożizzjoni. Ġifieri il-fast ferry huwa replacement ta' Nikolaus. Il-Partit Laburista għandu commitment li kabbar il-flotta u apparti minn hekk latnuħu l-ispunt tajjeb li nsemmuha grazzi li fakkartni qed jipproponi wkoll li dak li għandu x'jaqsam man-noll biex jirkeb il-vapur għal dak li jitilgħu bil-pass ħajkun qed jieħduh b'xejn taħt Gvern Laburista wkoll. Però rrid insemmi punt għax il-kap tal-Oppożizzjoni semma x-xogħol f'Għawdex għall-Ħlawċin u kienet jitkellem fuqha il-kollega u għandi ftit statistika li u ftit numri għax dawn importanti li nagħmluhom. Fl-2013 kien hemm 742 persuna li jfittxu impjieg. Illum dak li jfittxu l-impjieg huma 94. Meta wieħed qabbel l-assinetti mad-dejn li għandhom Ħlawċin li kellhom qabel u li għandhom issa qabel l-2013 kienu terz ta' miljun li l-lum qed naqbżu l-nofs miljun. Dak li għandu x'taqsam marata ta' ħolqien tax-xogħol mill-2013 sal-lum 15 l-impjieg ġdid f'Għawdex. 7,000 minnhom impjiegi f'Għawdex stess. 70% tal-Ħlawċin illum fid-dinja tax-xogħol jaħdmu mas-settur privat. Dawn huma n-numri illi ma jista' imeri ħadd. L-investiment f'Għawdex imur lil hinn ukoll minn dak li għandu x'jaqsam mat-trasport u li għandu x'jaqsam max-xogħol. Investiment dirett barrani ġewwa Għawdex għall-ewwel darba f'ħafna snin. Investiment ukoll biex Għawdex issir destinazzjoni distinta minn Malta illi inti Għawdex tmur għax ikun hemm programm ta' attivitajiet, programm ta' affarijiet jiġu organizzati kemm minn naħa tal-gvern imma f'kollaborazzjoni wkoll mas-settur privat u dan qed joħloq niċċa turistika mhux biss fix-xhur tas-sajf illi huma x-xhur li tradizzjonalment aħna nqablu u nassimilaw miegħu it-turiżmu imma anki fix-xhur tax-xitwa. Qabel kien jalqu l-bibien u jgħidu l-innovar biex ma jenqaqux u ma jintilfux il-liċenzji f'Għawdex sena sħiħa għaddejn bit-turizmu. U anki turizmu intern ikollok ħafna nies iktar minn 2 miljuni minn isejjer żball illi jaqsmu bejn Malta u Għawdex. Dawk huma l-fatti dwar Għawdex illi ma jista' imeri ħadd. Qed insemmu l-Għawdex għandna l-kollega Andrea Rossitto li jinsab ir-Rabat Għawdex isegwi l-attività tal-lejla tal-Partit Laburista. Andrea, fidejk. Iva, Glenn Paula lejla tajba nsalmilkom nsallem lill-mistiedna li għandkom naturalment fl-istudju u t-telespettaturi kollha li qed isegwuna aħna kif qedtu tajjeb intom ninsabu propju hawnhekk ir-Rabat Għawdex hawnhekk Pjazza Indipendenza fejn għaddejja l-attività politika masreli min-naħa tal-Partit Laburista masreli minn tnejn għaliex wara hawnhekk propju il-mexxej Laburista hawnhekk fil-fatt qiegħed jikkonkludi anke id-diskors minn naħa tiegħu wara hawnhekk kif qed ngħid issa jkun hemm anke masreli ieħor fil-fkura aktar tard. Hawnhekk naturalment Dr. Abela tkellem dwar dawk li huma l-proposti min-naħa tal-Partit Laburista li għandhom x'jaqsmu naturalment ma' l-gżira Awċija u semma fost l-oħrajn anke diversi miżuri kif qed ngħidu bħal li wieħed jistanka jivvjaġġa bil-pass lejn Għawdex b'xejn jekk ovvjament il-Partit Laburista jingħata anke l-fiduċja. Aħna se nkunu qegħdin naġġornawkom dwar dak li propju ntqal hawnhekk fuq is-sit tagħna tvmnews.mt u fl-aħbarijiet iktar tard insellmilkom. Grazzi Andrea u mir-Rabat Għawdex ħaninżlu Malta ħamorru n-Naxxar fejn hemm Fiorella Paċ illi qed tirrapporta dwar l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Fiorella. Aħna nkunu intelligenti. Insemmilkom Glenn u Paula iva l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista il-lejla qed issir hawnhekk fil-lokalità tan-Naxxar bit-tema niltaqgħu mal-kandidati tal-10 distrett. Għalhekk bħalissa qegħdin jitkellmu l-kandidati tal-10 distrett fisem il-Partit Nazzjonalista u minn ħin għal ieħor jasal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li kif itemmu d-diskorsi tagħhom il-kandidati tal-10 distrett ikun qed jagħti d-diskors tiegħu wkoll Dr. Borg. Ovvjament aħna se nkunu qegħdin inwaslulkom rapport sħiħ waqt l-aħbarijiet ta' 8 u anke waqt l-aħbarijiet tal-11 u rapport dettaljat ukoll fuq il-portal tagħna tvmnews.mt. Minnaħa tiegħi dak kollox għalissa. Grazzi hemmhekk il-kollegi Andrea u Fiorella. Mela Anabel biex nagħlqu l-kwadru dwar Għawdex hawnhekk. Il-Labor jgħid illi jisma' qatt ma kien hemm daqshekk xogħol għal Għawdex għall-Ħlawċin stess mhux binqas iż-żgħażagħ.
il-PN fil-gvern, din kif ħajtejjiba? Naħseb waħda mill-proposti ewlenin tal-Partit ta' fuq Għawdex hija wkoll li Għawdex isir reġjun għalih. B'mod konkret xi tfisser għaż-żgħażagħ hemm barra biex nifhem. Mela, rrid tkun reġjun għalih, Għawdex ikun jista' pereżempju japplika għal fondi addizzjonali għalih innifsu. Li fl-aħħar dak se jaffettwa mhux biss il-żgħażagħ imma l-nies ġenerali li jkunu jgħixu Għawdex. U allura l-kritika li ssir mill-Partit Laburista li fi żmien il-PN Għawdex kien kważi mejjed mill-attività ekonomika, xi twieġeb għaliha? Fil-verità, ejja nkunu onest, issa x-xemx ma talgħx fil-2013. Dejjem kien hemm ħidma, dejjem kien hemm il-proċess għaddej u naħseb xi ħaġa fuq Għawdex li għandna pożittiva wkoll li l-kap tagħna Alex Borch huwa Għawdxi u ċertament li Għawdex huwa fil-qalb tal-Partit Nazzjonalista. OK, mela, Carlos, dal-imbierek super bonus li ħareġ bih il-Gvern Laburista, ċew Partit Laburista, u l-PN għandu il-tnaqqis tat-taxxa tiegħu ta' 1200 Minister żball iva. Għaliex ġidi li throwing money at the problem, it-nej li intom issa, throwing money at the problem, li n-nies jizom ħajħdu gost biss bil-flus. Min fejġit, mhux binqas iż-żgħażagħ. Mhix kwistjoni li qed troxxi u qed titfal flus, din hija kwistjoni għandek. Xanfrukom iċ-Chamber of Commerce, Chamber of SMEs, kemm lilkom u kemm lill-Partit Nazzjonalista. Ara, ħanejlek, ir-realtà tibqa' li dan għandek miżura li hija kostidu li tagħmel sens. U finalment hija ħanitkellmu wkoll b'mod ekonomiku li personek li tajtni 1000 euro. Jiena dik l-1000 euro xorta ħanużaħħa b'xi mod ieħor mela ekonomikament xorta qed tirreġenera fiha nnifisha. Jiġifieri l-argument li inti dawn l-1000 euro bonus tajthom biex jisek tajt xi ħaġa, inti għandek proposta, għandek miżura fost ħafna oħrajn, ġiri il-super bonus hija waħda minn ħafna miżuri li għandu l-Partit Laburista, ġiri għal kontrarju tal-Partit Nazzjonalista, din il-miżura hija kostidu tagħmel sens. Ġiri meta wieħed qabbel il-ċifri tal-Partit Nazzjonalista mhux biex noqgħod noħloq distinzjoni ta' ġifieri, imma nkunu realistiċi, ċifri huma importanti, numri huma importanti għax in-numri jirriflettu kredibilità. U hawnhekk għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista żball kbir kważi ta' $250 miljun ta' mhix ċajta ta'. Jiġifieri dik hija d-differenza li aħna jekk nagħtu xi ħaġa qegħdin f'pożizzjoni li tagħmel sens u li hija costed u li l-kaxxa ta' Malta tiflaħ għaliha. U dik hija r-realtà u dik hija d-differenza bejn partit u ieħor. Jiġifieri jekk forsi jekk bħala proposti tista' tgħid għandna partit li wieħed jikkopja il-proposti tagħna għax aħna noħorġu b'1000 euro bonus, u ħadd ta' parsi joħroġ b'1200. Insemmu ċifra u nsemmu ta' parsi ċifra oħra. Issa kant biex ta' parsi jaqbżuna f'kull oġġett. Ma tagħmilx sens, jiġifieri l-irkant imma jekk aħna proponejna 1200 iwa 1200 u meta tismaħu qas tagħmel sens, jiġifieri għax qed ngħidu żball ta' $250 miljun ta' mhix ċajta. $250 miljun minn fejn ħadd u di mhux l-ewwel darba ta' jekk nitkellmu fuq il-metro, 900 miljun oħra, bum. Dik hija d-differenza tal-irkant li wieħed infajru ċifri li ħajaffettwaw l-ekonomija u li ma nafux minn fejn ħanġibu l-flus tagħha. U l-oħra huwa costed u jagħmlu sens. U jiena nissorprendi u ħansina naħu gost b'daw il-miżuri anke tal-Partit Nazzjonalista ta' Fala għax daw sa ftit żmien ilu sa Ottubru jikkritikaw li Malta qed nifqgħu għadejn u l-ekonomija mhix sejra tajba. U llum il-ġurnata tinsemmu daw il-proposti li kieku mhux għandna ekonomija tajba. Daw il-proposti qas kienu jkunu possibbli nsaqsihom l-ekonomija ta' Malta sejra tajba? L-ekonomija ta' Malta. Iva jew le? Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel programm pożittiv li ħajibni fuq it-tajjeb illi hemm u jirranġa dak li mhux tajjeb. Jiġifieri xemm mhux tajjeb. Mela xemm mhux tajjeb diġà semmejna ħafna minn ħaġa li nista' nidħol fiha jien għax settu li nagħmlu hija s-saħħa. Dejja naqblu li s-saħħa ma kienx hemm l-investiment neċessarju li kellu bżonn isir tul is-snin li għaddew. U illum għandna l-materdej li mhux ilaħħaq mal-każistika. Qed ikollna nirriformulaw wards minn canteens, minn swali li kienu dedikati għal medical students u l-medical students għadhom jiġu immexxi minn naħa l-oħra ġew mwiegħda medical school u ma natawx. Ejja nidħlu fil-qasam mbagħad partikolari tiegħi fejn nidħlu fl-annimali għalkemm m'għandix market, sitwazzjoni fejn għadna bl-istar magħluq. Tal-annimali ngħid ilha ssir pressjoni kemm mill-NGOs u anke mill-PN. Mela ħamwiġbu daqsxejn għax hemm xi twieġeb daqsxejn. Mela, l-ewwel ħaġa fuq l-isptar tal-annimali ix-xogħol għaddej fuq u jiena ħansaqsik oġġett inti veterinarju m'għandix dubli veterinarju tajjeb ħafna, kellek tmur tistudja barra biex tisir veterinarju, illum għandek il-korsa u Malta. Grazzi għall-Gvern Laburista kull qed isegwina jista' jkollu interess li jidħol f'dan is-settur, jista' jidħol għall-kors għaw Malta. Diġà hemm nies li qegħdin fl-ewwel sena,
hemm nies li qegħdin fit-tieni sena Qegħdin fit-tieni sena, u m'għandhomx staff jipprattikaw. Għandhom l-istar li ħajsir ix-xogħol ħajkun qed jinfetaħ Ilu 3 snin. ħajkun qed jinfetaħ f'Lulju li ġej u m'għandix dubju li ħajkun tajnuna kbira, però semma il-qasam tas-saħħa. Il-qasam tas-saħħa jekk vera jkun għal qalbek ma toħroġ bi proposta illi żarma il-kura primarja, iżarma il-polyclinics dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista illi reġġa l-arloġġ lura, illi komplit fuq kollox il-pressjoni fuq l-Star Mater Dei. Aħna l-investiment għad kemm kellek il-ġimgħa l-oħra, investiment illi ħabbar il-Ministru Joe Etienne qabela fuq dak li għandu x'aqsam mal-estensjoni tal-emerġenza, f'dak li għandu x'aqsam mal-isptar dwar is-saħħa mentali, investiment fil-mediċini li llum m'għadhomx out of stock qabel kienet realtà ta' kuljum, investiment ukoll f'dak li għandu x'aqsam mar-riżorsa umana, it-tobba l-infermiera illi huma parti minn ftehimijiet kollettiv li kien hemm 147 ftehim kollettiv li ġie firmat minn dan il-gvern u dak huwa investiment fil-qasam tas-saħħa. Irid nagħmel punt jekk tippermetti li ieħor għax il-kollega tiegħi tkellem tajjeb ħafna dwar din il-proposta tas super bonus u rrid insemmi oġġett ieħor. Awwal minn tisegwina di importanti biex meta jiġi biex iddeċidi nhar is-Sibt. B'dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista u ħanitkellem mhux b'mod razzjali bl-ebda mod. Imma jekk jiġi ħaddiem barrani li jagħmel ġurnata waħda ta' xogħol, il-Partit Nazzjonalista se jtih 1200 euro dak il-ħin. Plus hekk se jtih il-pensjoni prorata. Aħna bħala proposta tal-Partit Laburista u rrid ngħid illi din mhix xi ħaġa li vvin tal-Partit Laburista issa, dak li għandu x'jaqsam ma' refunds tat-taxxa ilhom jingħataw għal numru ta' snin, mhix xi ħaġa li bdiet issa. Il-Partit Laburista tit minn tal-inqas kun ilek 5 snin tħallas it-taxxa u l-bolla mela jiġi persuna l-ewwel ġurnata f'pajjiżna u ntuh 1200 euro rigal aħdem bħalma jaħdmu l-Maltin u l-Awċin, ħallas it-taxxa u l-bolla u mbagħad tingħata il-flus. Dak huwa il-ġustizzja soċjali, dak huwa kif tqassam il-ġid b'mod tajjeb u b'mod eku. Mistoqsija waħda fuq is-saħħa tipret. Nhar is-sibt għandna l-elezzjoni. Tista' tgħidilna fejn ġejjin l-isptarijiet? Mela, għandek l-isptar ta' Mater Dei li ħajkopli ninvestu fih. Għandek il-Pawla Ħab illi ħajnbidel fi-sptar, l-isptar f'Għawdex illi jenna nweduh imma għadna qatt ma rajnieh u sptar ieħor fit-Tramuntana. Fejn? Issa l-isptar fit-Tramuntana qegħdin insibu s-siti adekwati. Nhar is-sibt, għadkom qed issibu issa ġifiet tagħmel ħanamlu commitment illi ħajsir l-investiment. Ma kif tista' tagħmel commitment li ħassib investiment jekk taf għandek il-location? Mela, ħanibdew hemm location jew għandek it-permettilu. Ħajkun jista' jirrispondi u anke jirrispondi jekk trid il-Nigel. Mux għat tistaqsi, kalma naqra m'għandekx għalfejn. Kalma qed insaqsi. Mela, qegħdin nagħmlu proposta pożittiva fis-saħħa. Illi għana qblu li fis-saħħa hemm nuqqas ta' investiment, mhux qed inkun kattif magħkom, qed inkun bilanċat. M'hemmx investiment biżejjed, m'hemmx investiment biżejjed fis-saħħa. Partit Nazzjonalista ħareġ bi pjan ta' investiment illi ħajsir tul il-leġislatura li jmiss jekk alla jrid il-poplu itina il-fiduċja tiegħu illi ħajinkludi investiment f'ġiex sptarijiet ġodda għaliex il-Pawla Ħab ħajinbidel fi sptar. Star ġdid ġewwa il-gżira ta' Għawdex, tkellimna fuq Għawdex qabel, ħaġa oħra li l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li ħajinvesti fiha, ħaġa li suppost diġà saret through l-agreement li kien hemm ma' Stewart u Vitals imma ma saritx, u mhux ħanqod nidħol f'polemika għax aħna kif tkellmet tajjeb Anabel qegħdin nagħmlu proposti pożittivi. Barra minn hekk, proposta sabiħa żgħażagħ. Illum hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Proposta b'saħħitha min-naħa tal-Partit Nazzjonalista illi dawk kollha illi jaħdmu fis-settur tas-saħħa li jiġu lura minn barra ħajkunu eżenti mit-taxxa għal 5 snin. Eleġu sħiħ u mistoqsija, eleġu sħiħ. Imma din eżempju ċara, x'imbagħad ngħidu għax pożittività u għax tikkritika taħloq polemika, mistoqsija sempliċi. Fejn ħajsir l-isptar fit-Tramuntana u ma bla risposta. Għalek ħajaraw. Nhar is-sibt l-elezzjoni. Naħseb fejn nitlu wkoll tajjeb li nżidu. Alright, Nigel semma sew li saru l-agreements u xnafina, però xorta hija issue li l-isptar il-ħaddiema tobba u kollox hemm burnout qawwi. Hija realtà li ħafna jitkellmu fuqha, ħafna tobba, ħafna nurses fi xi ħaġa trid tiġi indirizzata wkoll. Ġifieri bl-agreements kollha saru xorta dik il-problema għadhom solvejniex u dik hija issue oħra li trid tiġi diskussa u naħdmu fuqha. Fl-aħħar mill-aħħar tinqax sa Nigel. Il-politika li qed naħdmu hija politika li tħares il-qudiem imma wkoll li tieħuħsib il-work-life balance tal-bniedem. Għax il-bniedem naraw mod holistiku l-bniedem mhuwiex ħaddiem biss, imma l-bniedem huwa ħaddiem, huwa ġenitur, huwa ħabib, għandu tfal, għandu l-ġenituri, irid ikollu ħin għalih innifsu, irid ikollu ħin biex imur il-ġim, biex jieħosib il-volontarjat ukoll. Ġifieri naraw l-aspetti kollha. Da kollu fl-aħħar mill-aħħar
qed tippoġġi pressjoni fuq is-sistema ta' Malta fejn tidħol saħħa mentali xi ħaġa li f'dal aħħar snin komplejna naraw kompli naħdmu fuqha għax xi ħaġa dejjem qed tikber. U xi ħaġa li kompli naħdmu fuqha biex neħħu dik l-istigma li hemm fuqha imma mhux biss. Ġifier l-ekonomija qed tikber imma x'jiswa tikber l-ekonomija jekk il-kwalità tal-ħajja sejra lura. X'jiswa fejn ġibta l-kwalità tal-ħajja sejra lura? Kwalità ta' ħajja ma deħiex fit-traffic kuljum. Traffic huwa Le, hija kwalità tal-ħajja. Jekk inti tmur il-baħar u ssib li kien hemm żbrok ta' dranaġġ, mhux għax il-kwalità tal-ħajja mhijiex tajba mort u ma stajtx gawdi il-baħar mal-familja ma' sħabek, il-kwalità tal-ħajja hija il-ħaddiem Maltin huwa fost iktar burnt out fl-Ewropa. Mela, urrit nsemmi punt imma qabel, ħaġa fuq saħħa mentali jiena naqbel dejjem hemm iktar xi jsir għax importanti ma nagħmlux ballun politiku mis-saħħa mentali. Ma mhix politiku qegħdin naqbel miegħek. Le, anzi qed naqbel miegħek li m'għandniex nagħmlu ballun politiku s-saħħa mentali u hemm bżonn iktar dejjem xi jsir. Qed naqbel miegħek kompletament. Li ma naqbilx miegħek hija għax inti kwalità tal-ħajja waħda mill-affarijiet u tinsemmu l-ħaddiema. L-ewwel ħaġa biex titkellem fuq l-ammont ta' nies li jaħdmu u l-qasam tas-saħħa jiena rid infakkar illi kien gvern nazzjonalista li għamel numerous clauses biex infermiera inwaffquhom milli jkomplu l-kors. Dak kien problema tal-Partit Nazzjonalista xi ħaġa illi solva il-Partit Laburista. Dak li għandu x'aqsam mal-kwalità tal-ħajja. Intom jibkom bid-diska għaddejja ma nafx kemm il-sena fuq l-overpopulation f'pajjiżna, mela qed ngħidu issa din tal-overpopulation qed ngħidu li ħanatuhom l-1200 anke jekk jaħdmu ġurnata. U waħda mill-proposti li tajjeb illi ngħidu illi tipproponi l-Partit Nazzjonalista hi li dan ħajaqbad il-vit, ħajiftu u kull min jiġi minn barra qed nagħmlu iktar fakultà biex jidħol. Il-Partit Laburista fil-Gvern diġà qed jara illi jitlu ħaddiema barranin li jkun hemm bżonn fis-setturi u mhux iktar. U proposta oħra li tagħmel il-Partit Nazzjonalista li jaqsam l-identità minn nofs biex ikun hemm iktar. Din waħda mill-proposti illi qed jitkellem fuqha il-Partit Nazzjonalista u oħra xi ħaġa btejx kemm tkellem fuq l-overpopulation. Ma dik dejjem inħallu f'idej l-intelligenza tan-nies. La qed insemmu proposti fuq il-ħaddiema dan l-aħħar snin għax nsemmejna work-life balance. Dak li għandu x'taqsam mal-Partit Nazzjonalista kien hemm work-life balance għax kien hemm 8,000 ruħ qiegħda kellhom biżejjed biex qattaw mal-familja. Llum il-ġurnata il-rata dak li għandu x'taqsam ma' qatt hija fost l-inqas hija l-inqas l-Ewropa u fost l-inqas l-istorja u llum il-ġurnata qed nitkellmu fuq postijiet ta' xogħol u opportunitajiet illi jkollok Maltin u rajt li sewwa jagħmlu illi jiċċaqalqu minn ġobb għal ieħor ġef titkellem ma' min ħaddem. Illum il-problema ta' min ħaddem hija retention kif ħajrnexxielek. Iżżomm il-ħaddiema Maltin u Għawċin illi jibqgħu f'dak l-impjieg spiċċa żmien tal-ġenituri tagħna probabbilment kollha kemm aħna illi f'ġobb jagħmel 40 sena. Illum il-ġurnata hemm l-opportunità li dak li jkun jista' jmur minn ġobb għal ieħor u rid ngħid ma jfissirx illi kollox huwa perfett, bl-ebda ħin mhux ħanipritka l-perfezzjoni la jien l-kollega ħadd mill-naħa tal-Partit Laburista, però jien nirrikonoxxu let's call a spade a spade. Sar impetus qawwi u anke f'dak li għandu x'taqsam ma' ftehimijiet kollettivi ta' qed nitkellmu fuq biljuni kbar ta' euro illi sar investiment min naħa tal-Gvern f'147 ftehim kollettiv. F'wosthom wieħed minnhom lil ħaddiema taċ-ċivil biljun euro waħdu dawn huma żidiet illi ħadu l-ħaddiema. Iż-żgħażagħ ovvjament ma jivvotawx biss fuq dak li ħajidħol fil-vot partikolari tagħhom, iż-żgħażagħ forsi iktar minn ġenerazzjonijiet oħra iħarsu lil quddiem għal preservazzjoni ta' pajjiżna. L-ambjent, suġġett illi ma kienx daqshekk popolari f'dil-kampanja elettorali daqskemm kienu l-income tax, super bonus u l-għajnuna fil-proprjetà. Il-flus ħadu over f'dil-kampanja, imma hemm iktar mill-flus u hemm iktar mill-kwalità tal-ħajja fis-sens ta' biex tagħmel it-tfal u tkabbor il-familji u x'naf jiena. L-ambjent ma kienx center stage tal-ebda parti din il-kampanja, imma żgħażagħ ċerta illi hija waħda mill-fatturi li ħajżommu f'moħħhom meta immorru jivvotaw. X'qed joffru għall-ambjent il-proposti tal-Partit Nazzjonalista u l-istess mistoqsija ovvjament ħanamela bl-istess mod fuq il-manifest tal-Partit Laburista. Mela, bla dubju l-ambjent huwa importanti illa li x'effettwa direttament il-kwalità tal-ħajja tiegħek. Inti tgħix f'ambjent iktar ma jkollok ambjent sabiħ dejjem ħajkun aħjar. Sewwa, waħda mill-posti li saret mhux fil-kampanja elettorali imma saret qabel kienet li jiddaħħal id-dritt tal-ambjent fil-Kostituzzjoni. ħaġa li kienet waqfet fil-Parlament. Sorry ħan waqfek Andrew, inqalak jaskin fuq għadi. Minħabba delizzi u l-kaċċa u l-insib u l-festi u n-nar u ħaġa u xoħra. Però twaqfet il-kunċett hemmhekk qiegħed. Ġi aħna rridu nagħtu importanza. Ħassir intom fil-gvern ħassir kostituzzjoni. Qed ngħid x'sar. Ma jiex qiegħda fil-programm. Jiena qed ngħid x'sar. Ma sarix. Mela, waħda mill-affarijiet
illi ċert illi hemm bżonn isir hija li aħna niddefinixxu x'inhu huwa l-Park Nazzjonali. Biex aħna kemm jista' jkun imbagħad nistgħu nibdew we designate areas li huma Park Nazzjonali. Manuel Island, tkellimna fuqhom, il-White Rocks, daw iridu jiġu designated bħala Park Nazzjonali. L-ambjent irid isir investiment illi jinħass fih. Issa qegħdin nitkellmu meta titkellem fuq l-ambjent mhux ħadd qottejt fuq ċifri. Jiena fimni ċifri l-arbuxelli u hekk, inti titħoss li għandek ambjent aħjar madwarek. Jekk sar proġett li suppost huwa open space illi qiegħed jiġi trattat bħala green area, ejja narawha green, ejja naraw is-siġar maturi. Hemmhekk mhux naraw pjazz sħaħ mikxufin kollha qasandek del. Illum rajna jiena post ieħor fid-distrettijiet ta' Witteline, rajna x-xatt ta' Witteline. M'hemmx del imkien. Għandek il-promenad, ħajġi sabiħ, imma m'għandek del imkien. Għalfejn ma daħlux is-siġar hemmhekk. Ejja vera nagħtu priorità lill-ambjent. L-ambjent tkun passjonali fuqu, tittifhem. Carlos, mux xifin ta' rota, siġar talbek għaddel, bax-shelters għaddel, ġifiri. Ħanidlek xini ironika, ġifiri, jiena nixtieq saqsi anka l-kollega, laqdiet kellhom żball meta ħarġu kontra il-mozzjoni li provajtu tresqu. Ġifiri, għax dik hija realtà, ġifiri, il-proposta li għamiltu, id-delizzi u laqdiet, tista' tgħid kontu żarmawhom. Dik hija realtà. Ġifiri, u jiena nitkellem ukoll hawnhekk li hija ironika, ġifiri, għamel elinku sieħ sabiħa li qabel ħin kollu jgħid li x'qed nattakkaw da u proposta kif il-Partit Nazzjonalista ħajtejjeb l-ambjent ma smajniex. Jiena nitkellem bil-biċċari, ġifiri, Manuel Island, White Rocks, Fort Campbell. Ġnien Salvatore, dawn huma diġà hemm. Jekk u xejn, qasbis kellna bżonn manifest biex naħdmu fuq l-ambjent għax il-ħidma tal-gvern li kienet konsistenti tul dawn l-aħħar snin tkellmet weħida fuq 70 proġett ambjentali. Kunu ġusti wkoll kien hemm proġetti kbar li ma sarux. Sant'Anna, San Ġwan. Ħan nitkellmu ċar, mela. Il-Gvern Laburista għamel 4 snin u wetta 82% tal-manifest. Meta tqabbilhom pro rata, dak ekwivalenti tal-aħħar sena. Jiġifieri, ir-realtà hija li tul dawn l-aħħar snin Manuel Island u l-postijiet kollha semmina ma kinux fil-manifest xorta minnhom, għadna nistennew manifest ieħor, insemmi l-protezzjoni ta' Ħondoq ir-Rumien. Ħondoq ir-Rumien kien gvern nazzjonalista li tafgħu fil-periklu, dik ħadd ma jsemmi u kellu kun gvern laburista bil-kuraġġ li jagħti lura dik il-protezzjoni. Jiġifieri, meta nitkellem kollox perfett, qatt. U inti semmej proġetti iva li jiena nemmen għandhom isiru affarijiet li żgur kulħadd favorihom, imma ma tistax tirrikonoxxi u tgħid fejn l-ambjent ma sar xejn, insemmi wkoll it-targets tal-enerġija, ġifieri targets li huma realistiċi fejn tidħol l-enerġija renovabbli li dawn ħajtwettqu, ġifieri hemmhekk ir-riżultati jitkellmu waħedhom. Again, l-ambjent u anke jiena personalment hawnhekk nemmen li fejn jidħol l-ambjent. Iva anke l-kunsilli lokali jridu jagħmlu l-parti tagħhom biex ikollna anke bankini adekwati. Sir l-akkuża li intom żarmajtuhom fil-gvern. Żarmajtu l-kunsilli lokali. Bla snin. Jiena ġej mill-ambitu ta' kunsill lokali. Ir-realtà hija waħda li jekk tkun fil-kunsill trid taħdem. Għandek ħafna skemi li qatt ma kellek qabel taħt gvern nazzjonalista. Anzi, mhux hekk ngħid, illum il-ġurnata il-Kunsill Lokali ingħataw l-akbar għotja ta' budget li qatt kellhom meta kkumparat ma' qabel. Dik hija realtà. Fejn jidħol Kunsill Lokali jiena nitkellem u di ili ngħidha kwalità fuq kwantità. Jiġifieri li inti jkollok ammont ta' kunsilliera li dawn mhumiex qed jagħmlu s-sem tagħhom, m'iniex qed immaqda l-kunsilliera ta' xina minn hemm ġej, imma kulħadd irid tiġbed ħajt wieħed u rridu nkunu proattivi. Jiena ma nistax ikolli sindku b'kull rispett ħansemmi s-sindku ta' San Pawl il-Baħar case in point li anke noffri l-għajnuna jiena diretta u xejn għas risposta. Dik hija realtà li faċli nfarfru waħlu fil-gvern u mbagħad meta niġu biex naġixxu. Iwettqu il-Kunsill ta' Ħażebbuġ, kunsillier indipendenti, kunsillier eżemplari ma wettax riżultati Steve Summit Lupi insellimlu minn hawn. Ma dik hija realtà. Meta għandek kunsilliera u sindku li lesti jaħdmu u lesti li jġibu l-irħula qabel il-politika partiġana li kien Partit Nazzjonalista li daħħal, ma ninsewx, right? Jiena ngħidha, m'għandix problema ngħidha li l-Kunsill Lokali, il-politika partiġana hija mhix bosta. Imma jekk għandek partit li mhux lesti jikkopra magħha, kif tista' tikkompeti? Ta' xejn sensittiv għalih. Fuq in-nerv, eżatt. Annabel. Fuq l-ambjent. Din xi ħaġa li bdejt nispjega l-ewwel ukoll, ġifieri pereżempju jiena ma' ħall-qormi, ġifieri qed insemmi ħall-qormi
għax ngħixu jiena. Konsil Laburista, ktar tiġi ħal-qormi, ejja wajli x'issib. Ejja wajli x'tara ħal-qormi. Jiena bil-puxċer nasem xifu bankjen surar ta' nies, bandli, anzi issa l-bandli għaġġet l-elezzjoni ftaħniħ. Bandli li kien ilu mitluq għal ħafna snin, għandna għatlek issa ġiet l-elezzjoni. Qabilt miegħek għadni kemm għajtek jekk forti smajtni. Jiġifieri xahar tlesta bandli. Il-bandli ilu 4 snin biex jitlesta. Dan bandli qudiem skola ġifieri it-tfal ġu dik l-iskola u ejja Karla tissa. It-tfal li qegħdin ġo l-iskola. L-allima ta' ġo l-iskola daw kollha batew ħin kollu bin-noise pollution li għaddej xogħol kontinwu. Daw it-tfal kontinwament għandna l-iskola ta' ħal-qormi ta' San George. Kemm ilha kondannata, kemm ilna nafu, kemm ilna nafu. Iwa, imma mhux issa ta' ngħidu din l-iskola, imma mhux issa taf kemm kienet ilha. Iwa, imma allura kellna nistennew da żmien kollu li ġenituri iħossuhom li għandhom imorru għand il-Ministru biex isir xi ħaġa. Ejja nkunu issa ejja ngħidu forsa. Jekk il-Partit Laburista, il-Gvern Laburista kien fil-Gvern, għalfejn qed jistenna biex jagħmel xi ħaġa, kien jaf biha l-ixju. Hija dejjem kienet aware, ejja naħdmu fuqha. Jekk qed iżemmi bandli ieħor, għandna l-bandli aħna nafuh bħala l-band ta' wara l-mall, imma huwa il-monument tal-gwerra. Ilu għal dal-aħħar snin twal mitluq. Issa firmajna kuntratt u ħriġna render sa kif ħajġi. Issa ma sar dan Nigel, ma sarx qabel. Komment konklusiv anka minnaħa ta' komment ma nafx minn li mbagħad qabel minnaħa l-oħra. Konklusiv. Ħanibda b'mod pożittiv. Hawnhekk hawn erba' żgħażagħ li involvew ruħhom fil-politika u għandna nkunu kburin. Ġifieri m'irġiex naħat tal-isfera politika Maltija għat naraw kandidati żgħażagħ, jiena anzi insejjaħ għall-appoġġ għal kull żagħżugħ li hemm illa għaliex żgur li aħna l-futur u l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Hemm ħafna fuq ix nistgħu niddibattu, ġifieri hawnhekk animata f'ċertu punt nieħu pjaċiri li tkun animata. Mod pożittiv. Personali żgur li mhux ħanidħlu. Ħanitkellem fuq il-proposti tagħna ħanżomm jiena mal-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Nies ġdid irridu nagħtu daqsxejn ta' spinta f'ċerta oqsma kif edna hemm ċerta affarijiet li mexxin u ħanibnu fuqhom, affarijiet oħrajn irridu nagħtu spinta, irridu mmexxu programm differenti biex aħna nippruvaw nindirizzaw in-nuqqasijiet li qed inħossu ta' kuljum. Carlos u Mattia. Kumment konklusiv bejnietkom maraw minuta. Kien dejjem Gvern Laburista li hemm fiż-żgħażagħ u bil-fatti u mhux bil-kliem, ġifieri fejn jidħol il-vot 16 fejn jidħol l-età tal-kontestazzjoni għal viċi sindki u sindki ta' 16-il sena kelli l-unur li ngħid jiena wkoll ibbenefikajt minn dik. Kien Gvern Laburista li issa teħeġġeġ anka li żgħażagħ ta' 16-il sena li jftħu n-negozji tagħhom bl-intrapriża 16 bil-kickstart skema oħra, ġifieri jiena ngħid li żgħażagħ mal-Partit Laburista tafu fejn qiegħed, tafu fejn qegħdin mhux bil-paroli iżda bil-ħidma li saret tul dawn l-aħħar snin, ħidma kontinwa x'ħidma li temmen fikom. Punt żgħir fuq l-ambjent għax semmejna l-ewwel biss l-ispazji miftuħa, Gvern Laburista xibtu xogħol jien ġej mill-ewwel distrett, xibtu xogħol l-investiment ta' reġenerazzjoni tal-port il-kbir dawn huma fatturi li ħajkunu tgħinu l-eluq tal-Power Station tal-Marsa dawn huma affarijiet illi jgħenu, però irrid nagħmel il-punt konklusiv mija kull pass tal-ħajja dak huwa li qed jipproponi l-Partit Laburista int Malta li hija l-ambizzjonijiet tan-nies u issa l-għażla li ġejja nhar is-sibt illi ġej. Urdu nażlu bejn jekk inkomplux mixin il-qudiem jew li mmorru lura. Jekk inkomplux fi triq ta' stabilità jew ħammorru għall-instabilità. Ħammorru għal programm li huwa kostit, realistiku u li nafu li jista' jitwettaq kontra l-baħ ta' ħadd ieħor. Jien l-appell tiegħu li kulħadd jeżerċita dritt tal-vot tiegħu, partikolarment iż-żgħażagħ li konna nitkellmu fuqhom, u hija inkomplu din il-mixja pożittiva li ħadd assigura li int Malta tkun proprju dwar in-nies. Grazzi ħafna Nigel, Carlos Andrew Annabel tal-li kontu magħna, proset ukoll tal-li bħala żgħażagħ ħeħed involvu ruħkom għalkemm it-triq hija diffiċli, stajtu għażiltu affarijiet iktar faċli x'tagħmlu fil-ħin liberu tagħkom sewwa. Tilkom jien, tilkom. Ovvjament, fadar l-aħħar ftit jiem biex anka jinġabru l-voti għal min għandu ma ġabarx il-voti, issa dan iż-żmien jinġabru anka mis-sala minn għada, mis-sala tal-voti finna x-xara ovvjament mingħajr vot ma tistgħux anka tiġġudikaw u billi tivvutaw il-lebda l-aħħar li kellna xahar xejn ta' diskussjonijiet dwarhom. Sinjuri, minna ħatana għallum ma fadal xejn, għada l-aħħar programm qabel is-Silent Day, ġifieri naraw. Mbagħad tas-sibt ħanaraw. Mbagħad tas-sibt, nieħdu ġurnata break. Imma llejla nieħdu break kollha kemm aħna nieħdukom is-sera tat-tajba. Tisbih.
Għada fil-ċina tal-vegana ħannamlu għaġin fil-forn bil-broccoli, iva smajtu nisnu għaġin fil-forn bil-broccoli u anki u kol ħaxix ieħor. Mela kunu miegħi għada fit-3:30 nofsinhar dejjem fuq TVM. Oj, nepotija, hemm x'għamil, tixini. Iva ġara, kull ma fdajtek magħha 5 minuti sakemm ħriġ nonxol. Gidmet Londri pot, ħasbita xi ħelwa naħseb. Tgħid inġelwa tirremetti? Tirremetti? Ma tarax. Dik la ħaġa tista' tagħmel. Ħanċempel 1774. Ejja għaffef. Kil xi ħaġa li mhux suppost, ċempel Malta National Poison Center fuq 1774 għal-parir. Edbati minn uġieħ fil-Grismejn. Fl-adulti l-uġieħ fil-Grismejn huwa kkawżat primarjament minn viruses, speċjalment jekk bladeni u akkumpanjata minn sintomi ta' sola xotta jew imnieħer inixxi. L-antibiotiċi ma jaħdmux fuq il-viruses. Għalhekk jekk qed tħoss dawn is-sintomi l-antibiotiċi mhux se jfequlek l-uġieħ fil-Grismejn. Meta tuża l-antibiotiċi bla bżonn mhux biss tbati mill-effetti sekondarji li jikkawżaw, imma wkoll tnaqqas l-effett tagħhom fuqek. Meta vera jkollok bżonnhom kontra infezzjonijiet batterjali serji. L-ispiżjar jista' jagħtik trattamenti sempliċi li jtaffu s-sintomi tal-uġieħ fil-Grismejn, sakemm dan l-uġieħ jgħaddi b'mod naturali. Illum se nkunu qegħdin naraw każ ta' kollużjoni ta' mutur ma' karozza. Il-mutur daħal minn triq li kienet one way. Daħal veloċità qawwija fil-waqt li karozza kienet ġejja minn kantuniera oħra. Ħabtu. U x'ġara?